Inselmilkom. Illum l-10 ta' frar, Malta tiċċelebra l-festa tal-Apostlu Missierna San Pawl, patrun ta' Malta. Nilqakom għal din il-quddisa pontifikali mill-kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu il-Belt Valletta. Immexxi l-quddisa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-kapitlu ta' San Pawl tal-Belt.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti nar fuħtijietna biex niċċelebraw il-misteri qaddisa f'din is-solennità tan-nawfraġġju tal-Apostlu Missierna San Pawl. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
in excelsis Deo.
Nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb intoġbok li l-apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u xandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel nibqgħu dejjem irroddu ħajr għat-ħabbrik u l-imħabba li hu eremana u li nżommu sħiħu bla mittifes it-talim li utana bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih għax int ftaħt triq fil-baħar ukoll u modija bla periklu qalb l-imwieġ. Hekk turi li jien tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' jbaħħar. Inti ma trix li l-emil l-erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq ewda dgħajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ, imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dgħajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idejk ħalliet lid-dinja żerriegħa ta' nisel ġdid. Imbirka l-ewda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-mulej. Ħajroddu ħajr lil-mulej, ħajroddu ħajr lil-mulej għal tjubitu.
هيردوا هير للمولي تيوبيتو الجبيتي مع البنادمين ويوفروا له sacrificiu taratti الهير ويشاندروا لميلتياو بانا فري dawk li jħabbru fuq il-ġfna li jinnegozjaw fuq li bħra bla tarf. Raw l-opri tal-mulej u l-ġubijiet tiegħu fih il-baħar. Ordnaw qajjem rifnu li qanqalim wiċi l-baħar. Ollew sa smewit niżlu saqih il-baħar, qalbhom bdiet ferfer bil-biża'. Bdew jitbandlu jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma switilhom. Għajtu lil-mulej flem tagħhom u min dwejjaq tagħhom ħelishom. Bidel ir-rifnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar u ma ferħu għax ibnazza u wassallhom sal-port li jixtaqu. Ħajroddu ħajr lil-mulej għal-tjubitu għall-ġubiet tiegħu mal-bnedmin. Il-Maltin ġabu ruħhom magħna biħlewa li ma bħala. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, bġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' taqxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti. U hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu. L-għada it-tempesta ħabtitna ħafna. Bdew iwadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kinitx ħafifa, hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf.
Imma issa nwissikom biex tagħmlu l-qalb, għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu, il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li anġlu ta' dak Alla li tiegħu jiena u li lilu nqim u qalli, tibżax Pawlu, jien ħtieġ li inti tidher quddiem Ċesri. Ara, Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom ħbieb, jiena nemmen f'Alla li jekk isir, sewwa sew kif ħabbarli, jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuqajn lawn u lin fil-baħar ta' Adria. Għal ħabta ta' nofs il-lejl, il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skandaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandiljaw u sabu 15. Huma beżgħu li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll. U għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ, il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajs għall-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għar-riħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: issa ġajlkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn, għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan qabad il-ħobs, ratt il-ħajr lil Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu l-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ l-art ma rfuwix, lemħu biżbajja biex tajta fiha u qatewa li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmun. Imbagħad tellaw il-qala żgħira ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna ma' sikka bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu l-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed. Imma l-poppa bdiet titfarrag bil-qilla tal-mewġ. Is-soldati ridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab xi ħadd minnhom bil-hawn. Iżda ċ-ċenturjun li ried isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom iseħħ. Lil dawk li kienu jafu jgħumu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel fil-baħar u jmorru l-art. Lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt minn fuq twavel u minn fuq bċejjeċ imkisra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġibu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna lkoll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet dit niżla x-xita u kien il-bard. Mela Pawlu qabad qabda skuk nixfa u tefaħħom fin-nar. Fis-skuk kien hemm lifa li malli ħasset isħana ħarġet u qabdet ma' id Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla ma' idu, bdew jgħidu wieħed il-ieħor: dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħelesa mill-baħar, il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġonnar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu ebda deni, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla.
F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana u bil-qalb kollha żamna għandu 3 ijiem. Missier Publiu inserta mixħud, marid bid-deni u d-diżinterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad ukoll resqu għandu l-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir. U meta ġejna biex nitilqu, qabbew fuq il-ġifen kull ma konna ninħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11 morru fid-dinja kollha x'andru l-bxara tajba lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma l-mirakli li jsieħbu l dawk li jemmnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej.
tela minn Ġerusalem mimli ħeġġa bl-awtorizzazzjoni tal-Qassis il-Kbir biex imur Damasku u hemmhekk jaqbad l-irġiel u nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-mulej u jeħodhom marbuta Ġerusalem. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku f'daqqa waħda idda madwar Sawl ludi minn Tarsu, Pawlu ċittadin Ruman, idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf l-art u sema leħen jgħidlu Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Min int, mulej? U leħen wieġbu jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwitah. Imissa u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, feta' għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh min idu u wasluh Damasku. Dan ir-raġel mimli ħeġġa u bżelu kbir fit-triqtu minn Ġerusalem għal Damasku jitlef id-dawl u jkollhom immexxuh min idu sakemm wasal fil-belt li xtaq imur fiha. Il-pjan tiegħu kien imħarbat, imma l-esperjenza li seħħet qrib Damasku immarkatu għal ħajtu kollha. Din l-esperjenza jagħtina l-istess awtur tal-Atti tal-Apostli Luqa fil-kapitlu 9 u li minna għadna kemm smajna is-silta tant għażiża lina, ir-rakkont tan-nawfraġġju. Fl-istess ktieb ir-rakkont tal-konverżjoni ta' missierna insebuh darbtejn oħra. Tant hija esperjenza qawwija. Għadni kemm ralt siltiet mill-kapitlu 9 fejn Luqa stess jirrakkonta dak li ġara. Imma lejn l-aħħar tal-ktieb, ftit qabel jibda l-vjaġġ ta' Pawlu lejn Malta u mbagħad lejn Ruma, huwa Pawlu stess li jirrakkonta l-esperjenza tiegħu. Fil-kapitlu 22 jirrakkonta quddiem il-fizzjal Klawdju Lizja. Jiena sejjer kif kont qrib Damasku, f'daqqa waħda l-ħabta ta' nofsinhar dal-kbir mis-sema idda madwari. Waqajt mal-art u smajt leħen jgħidli Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? F'dan id-dialogu Pawlu iżid mistoqsija oħra. Mhux biss min inti mulej, imma x'għandi nagħmel mulej. U l-mulej jgħidlu mur Damasku, hemm jgħidulek kull ma għandek tagħmel. Ġesu jidher ukoll lil Ħananija għaddej fidil tiegħu li qiegħed Damasku u jwissih li għandu jiltaqa' ma' dan ir-raġel li hu magħżul, u Ħananija lil Sawlu jispjegalu x'kienet tfisser l-esperjenza tal-laqgħa tiegħu ma' Ġesu. Jiltaqa' miegħu
meta Sawlu tilef id-dawl. Jagħmel 3 ijiem la jiekol u lanqas jixrob. Id-dinja li kien jemmen fiha krollat. U li kellu pjanijiet ta' arroganza u ta' violenza isib ruħu bla ħila u totalment dipendenti minn ħaddieħor. U laqa ma' dal-qaddej li jismu Ħananija u li jismu jfisser Alla ħanin, Alla jħenn, Ħananija, jerġa' jagħtih id-dawl. Ġie għandi, jgħid Pawlu fuq Ħananija, resaq fuqi u qalli Sawl ħija ħud dawl. Dak il-ħin stess bdejt nara u nħares lejh. Mbagħad Ħananija qalli Alla ta' missirijietna għażlek biex taraf ir-rida tiegħu. Tara lil dak li hu l-ġust u tisimgħu ikellmek b'fommu stess. Għax int għad trid tixhed għalih quddiem il-bnedmin kollha fuq dak li rajt u smajt. U issa x'inti tistenna? Tgħammed u nħall minn dnubietek, int u s-Sejja ismu. Fit-tielet rakkont li nsibu fl-Atti tal-Apostli Pawlu jagħti x-xhieda tiegħu quddiem is-Sultan Agrippa f'Ċesarija. Huwa proprju l-mument fejn diġà iddeċieda li l-kawża tiegħu irid li jiddeċidja Ċesari, kien privileġġ ta' kull ċittadin Ruman li l-kawża tiegħu jissottomettiha għal Ċesari, u allura kellu bżonn imur Ruma biex jiġi iġġudikat mill-imperatur. Kieku m'għamilx hekk, kienu jeħilsuh. Imma Ġesu stess jgħidlu li għandu bżonn jixhed għal mulej f'Ruma. U meta jiltaqa' mas-Sultan Agrippa f'Ċesarija qabel jibda l-vjaġġ, jidħol fi dialogu mas-Sultan u jerġa' jirrepeti l-esperjenza. Imma f'din l-aħħar esperjenza rrakkontata minnu għandna dialogu iżjed dettaljat bejn Pawlu u Ġesu. Il-mulej qalli, jiena Ġesu li int qiegħed tippersegwitah, imma u iqaf fuq riġlejk, għax jiena għalhekk dertilek biex nagħmlek ministru u xut tad-dera li fiha rajtni u ta' dawk li fihom għad nidirlek. Kemm hu dettall interessanti, Ġesu ma jitkellimx biss fuq l-esperjenza fit-triq ta' Damasku, imma lil Pawlu lil Sawlu qed jafżah li Ġesu se jidirlu anke f'oħrajn. Kull persuna li se jiltaqa' magħha se tkun għalih minn issa l quddiem laqa ma' Ġesu stess. Neħilsek mill-poplu u mill-ġnus pagani li għandhom qiegħed nibatlek biex tiftħilhom għajnejhom. U nixtieq li aħna l-Maltin u l-Awċin nożdu dan il-kliem ta' Ġesu. Għaliex Ġesu batu għandna, bat lil Pawlu għandna. U Ġesu stess fl-esperjenza inizjali, fondamentali u primordjali, isemmina b'mod indirett bħalli ma jsemmi wkoll lill-ġnus kollha li Pawlu ltaqa' magħhom. Il-ġnus pagani, imma dak waħna li għandhom qiegħed nibatek biex tiftħilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura mid-dlam għad-dawl u mis-seta tax-xitan
u jduru lejn Alla. U bil-fidi tagħhom jiksbu l-maħfra ta' dnubiet u jkollhom semma dawk li huma konsagrati lil Alla. L-esperjenza fiżika ta' Pawlu li jitlef id-dawl għal ftit jiem u jerġa' jiksbu bit-tqejjid tal-idejn ta' Ħananija hija wkoll esperjenza spiritwali għax il-mulej qiegħed jibagħtu għand il-popli, għand il-ġnus biex huma jgħaddu mid-dlam għad-dawl mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla. Pawlu għamel l-esperjenza ta' djufija u kien jiftaħar fid-djufija. Fit-tieni ittra lill-Korintin jagħmel elenku twil tal-esperjenzi iebsa li kellu jgħaddi minnhom. Kien perswas u konvint mill-kwalitajiet u mill-istorja ta' ħajtu, mill-pedigri nistgħu ngħidu tiegħu. Huma Lut jien ukoll, huma Iżraelin jien ukoll, huma nies Abraham jien ukoll, huma ministri ta' Kristu, jien ħanitkellem ta' iblaħ, jien aktar minnhom. Ħafna aktar minnhom fit-taħbit, ħafna aktar minnhom fil-ħabsijiet, aktar u aktar minnhom fis-swat. Bosta drabi sibt ruħi wiċċ imbiċċ mal-mewt. 5 darbiet lajt mingħand il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda. 3 darbiet tawni swad bil-virgi, darb'oħra ħaġruni, 3 darbiet lajt l-arqa, għaddejt lejl u jum f'nofs ta' baħar. Għamilt safar blat, sibt ruħi f'perikli ta' xmajjar, perikli mill-ħallilin, perikli min-nies ta' ġensi, perikli mill-pagani, perikli fl-ibliet, perikli fid-deżert, perikli fil-baħar, perikli mill-aħwa qarrieqa, taħbit u xogħol ibes. Kemm il-darba kelli ngħaddi sariet bl-arqat, bil-ġuħ u bil-għaġġ. Kemm il-darba kelli ngħaddi fis-sawm, fil-ksieħ u fl-era. U biex ma nsemmix ħwejjeġ oħra, dak il-ħafra ġej u sejjer tan-nies ta' kuljum għandi u l-ħsieb tal-knejjes kollha. Minu marit, jgħid San Pawl, u minix marit miegħu. Minu dak li jsib min ifixklu u jien ma nħossnix imbaqbaq. Jekk għandi niftaħar b'dak li hu dajjef fija. Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li hu mbierek għal dejjem jaf li minix nikdeb. Hemm espressjoni dan il-kumment li l-Apostlu missierna stess jagħmel il-Korintin. Nixtieq li aħna niftakru fis-sitwazzjoni li qegħdin għaddejjin minnha. Sitwazzjoni tal-pandemija. Minu marit u minix marit miegħu. L-Apostlu missierna iħoss magħna u għalina. F'ġismu stess kellu xi jfakru kemm kien dajjef. U stess jgħid fl-istess tinjik tra lill-Korintin li għalkemm kellu esperjenzi mistiċi qawwija u l-mulej taħ ukoll li itiem l-esperjenza straordinarja tal-ġenna li huwa id-destin ta' kull wieħed u waħda minna, il-ġenna li nħalqet għalina li qiegħda tistennina, jista' jkun maħniex maġlin, imma qiegħda tistennina. Madankollu ma kellux għalfejn jintefaħ bih innifsu. Għax kieku rrid niftaħar, ma nkunx qed nitbellaħ, għax inkun qed ngħid is-sewwa. Imma Pawlu jgħid inżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar
minn dak li l-maħfija jew minn dak li jismani ngħid. U li ma mhux nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet tqedit li xewka f'ġismi messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-mulej biex hi titbiet minni. Ma nafux kienet din niggiża, jekk kienx ta' ordni psikoloġiku, fiżiku, spiritwali jew kollox daqqa. Pawlu kien iħoss dan it-toqol, isejħilha messaġġiera tax-xitan, jitlob il-mulej biex jinħeles minn din in-niggiża. Iżda l-mulej wieġbu, biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. U l-konklużjoni ta' Pawlu wara li sema' din il-kelma tal-mulej hija ċara. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debulizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debulizzi tiegħi, bit-tajjir, bl-aks, il-persekuzzjonijiet, bid-dwejja minħabba Kristu, għax meta inkun dgħajjef, inkun qawwi. L-esperjenza tal-Apostlu hija esperjenza ta' qawwa fid-djufija. L-atti tal-Apostli jirrakkontaw b'qawwa il-missjoni ta' Pietru u bl-istess qawwa il-missjoni ta' Pawlu. Jekk kull fejn kien jgħaddi Pietru, in-nies kienu iqegħdu fuq is-sodot u l-imtieraħ il-morda tagħhom biex jinjaddi Pietru jaqam qari d-del tiegħu fuq xi ħadd minnu. Hekk ukoll jingħad fuq Pawlu. Fil-kapitlu 14 tal-Atti tal-Apostli nsibu dan il-kumment tal-Luqa. Pawlu u Barnaba baqgħu għal ftit żmien sewwa jitkellmu biqlubija kbira fuq il-mulej. U stess kien jixhed għall-kelma tal-grazzja tiegħu b'sinjali u mirakli li kienu jsiru permezz tagħhom. Fl-Istra Pawlu ifejjaq matub. Hekk ukoll jagħmel f'Ikonju meta iqajjem lil-Ewtiku. Ir-rakkont tal-ħelsien tal-Ewtiku mill-mewt hija paġna kommoventi mill-istorja fl-Atti tal-Apostli. L-ewwel nett fil-kapitlu 19 insibu li Pawlu beda jħu l-fama ta' tawmaturgu, ta' xi ħadd li jagħmel leġubijiet. U San Luqa jagħmel dan il-kumment. Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu. Hekk li meta kien jieħdu imkatar jew fradal li jkunu missew miegħu maktur li misma' Pawlu u jqegħduhom fuq il-morda, dawn kienu jfjuqu mill-mar tagħhom u l-ispirti ħżiena kienu joħorġu minnhom. Imma min kien l-Apostlu missierna? Kien dak li bil-qawwa tiegħu Ġesu qajjem mill-mewt lill-Ewtiku. Fil-kapitlu 20 tal-Atti insibu dan l-episodju. Fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġifieri l-ħadd għalina, l-għada tas-Sibt, inġbarna flimkien biex naqsmu l-ħobs. Pawlu li kellu jitlaq l-għada qatt jitħaddet magħhom u dam jitkellem sa nofs il-lejl. Kien hemm ħafna msieba fil-kamra ta' fuq fejn konna miġbura. Wieħed żagħżugħ jismu Ewtiku kien bil-qiegħda f'ħoġor it-tieqa u ħadu n-nas sewwa għax Pawlu ġibed fit-tul fi kliemu, mhux se nagħmel hekk jien. Imma dakinhar peress li kien l-aħħar lejl dam jitkellem ftit kelma tal-mulej ma jistgħux jinċaduha.
Fl-aħħar in-nas lil dan iż-żagħżugħ Ewtiku qelbu u waqa' l-isfel mit-tielet solar u refgħuh mejjed. Pawlu niżel isfel, dbaxxa fuqu, refgħu f'dirajh u qal tibżgħu xejn għax ruħu għadha fih. Imbagħad reġa' tela fuq, qasam il-ħobs u kiel u s-sokta jitkellem magħhom sa ma sebaħ. Imbagħad telaq lil dak iż-żagħżugħ ħaduh ħaj u tfarġu mhux ftit. Imma l-aħħar żewġ mirakli li għatuna l-Atti tal-Apostli Pawlu jagħmilhom fostna. Huma l-aħħar żewġ sinjali li permezz tagħhom il-mulej jakkompanja l-Apostlu tiegħu u l-messaġġ. Jekk aħna naqraw b'attenzjoni l-Vanġelu li jinqara fil-festa tal-lum, nindunaw li Ġesu jsemmi xi mirakli li se jsieħbu il-kelma tiegħu u li permezz tagħhom hu se jkun preżenti jgħin jakkompanja u jassapportja d-dixxipli tiegħu. Jaqbdu s-srieb b'idejhom, jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mark, u iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Dawn iż-żewġ mirakli li semmi Ġesu, Pawlu jagħmilhom fostna. Aħna r-rakkont nafuh u rakkont għażiż għalina. Min ġie fostna? Ġie bniedem li peress li kien għadu taħt proċess kien magħdud fost il-ħabsin. Fil-fatt iċ-ċenturjun Ġulju li ried isalva lil Pawlu maċċettax li fin-nawfraġġju s-soldati joqtlu il-priġunieri. Pawlu wasal magħna u fostna priġunier. Anke fostna seħħet il-kelma tiegħu għax jien dajjef imma meta nkun dajjef jiena qawwi. Kien ukoll bniedem mingħajr pretensjonijiet meta l-Maltin jibdew jagħmlu ħuġġieġa biex dawn il-276 persuna ma jmutux għal minnu bil-bart la ħelsu mill-arqa ma jmitux bil-bart u l-kesħa. U jibda jgħin ukoll. Jibda jiġbor il-ħatab. U f'dak il-mument li l-lifa taqbad ma jidu u jpoġġi biċċa ħatab fil-ħuġġieġa. In-nies tal-gżira jippretendu li se jmut, se jintefaħ u jaqa' tzobtu. Meta jfarfar il-lifa fin-nar, jibdew jgħidu li kien xi Alla. Nistgħu nimmaġinaw li Pawlu jinsisti magħhom li dak li ġara huwa bil-qawwa ta' Ġesu ta' Nażaret. Hekk jiġri wkoll meta jfejjaq lill-missier Publiju li kien mixħud bid-deni u d-dissenterija. U ħaġa sabiħa li nsibu fil-kumment ta' Luqa hija li ġabu qudiemu in-nies kollha l-oħra tal-gżira li kienu morda. Dew jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira. Nimmaġinah jien jagħmel 3 xhur fil-grotta li għadna nqimu sallum ir-Rabat, jirċievi n-nies il-Maltin li kellhom bżonn il-fejqan, jippruvaw jkellmu lil Pawlu u jaraw il-fejqan jieħdu l-fejqan bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu. Fiċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom aħna għandna bżonn niftakru fl-interċessjoni ta' Pawlu. Pawlu għadda mill-mart. Kellu din nigiża xi xaktarx kienet marda li kienet tfixklu ħafna
U l-umwej ma ħilsux minna, għallu l-ħnina tijaj, grazzja tijaj, bizzejiet għalik. Imma fostna ġie bil-qawwa ta' Ġesu li tfejjaq. La darba għal-ħnina ta' Alla, aħna danna dan il-ministeru. Ma naqtowx qalbna, imma nwarbu kull ħabi u għajb. U la nimxu bil-qerq, u lanqas nawġu il-kelma ta' Alla. Iżda nuru l-verità kollha u nħallu l-kuxjenza ta' kull bniedem tiġġudikana hi quddiem Alla. Pawlu jifhem li għandu responsabilità. Li l-qawwa li jfejjaq ġejja minn Ġesu. Danu Alla li qal ħajiddi d-dawl fid-dlam. Dak li jidda fi qlubna biex jagħtina d-dawl tal-għarfien tal-glorja ta' Alla li tiddi f'wiċċ Kristu. Dan it-teżor jgħid qiegħed għandna f'ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa li l-kobor ta' din il-qawwa ġej minn Alla u mhux minna. Meta aħna nitolbu l-interċessjoni tal-Apostlu missierna u jgħidilna jiena nwassal it-talb tagħkom quddiem il-mulej. Imma tadurawx lili, aħna nqimuh mhux nadurawh. Huwa l-mulej li jfejjaq. U jfejjaq ukoll permezz tagħna. L-appell tiegħi illum din il-festa għażiża hija aħna nilqgħu mill-qalb l-appell li għamlilna il-protos tagħna tal-lum, l-Eċċellenza tiegħu il-President tar-Repubblika, biex inkunu maqudin, biex naħdmu flimkien. Mhuwiex il-mument li nintilfu fl-irqaqat, imma rridu nkunu ħaġa waħda, niġbdu ħabel wieħed. Il-mulej se jfejjaqna permezz tax-xjenza, se jfejjaqna permezz tal-għoża ta' bejnietna. Għax il-fejqan tal-mulej mhux maġija. Bħalla l-mun jiltma lil minu bil-ġuħ permezz tiegħek u l-ġenerożità tiegħek, u hekk ukoll jisqi lil minu bil-għaġġ, illum ifejqek permezz ta' ħutek u bil-mezzi kollha li tagħmel inti. U aħna rridu nikkooperaw mill-mulej, għax ix-xewqa tiegħu hija s-saħħa tagħna, il-fejqan tagħna. Sena ilu meta konna hawn, ma ħsibniex li kellna ngħaddu minn dak li għaddejna, minn dak li qegħdin għaddejjin minnu. Imma llum f'riġlejn Pawlu li fostna ġie bil-qawwa ta' Ġesu li tfejjaq. Ejjew nisemgħu il-kelma tiegħu ta' apostlu missierna li wissina biex fl-għaqda ta' bejnietna naħdmu flimkien għal ħelsien tagħna mill-Mart u għall-għaqda ta' bejnietna. Aziz missierna Pawlu, mittidek ħelwa fuqna u keċċi minn ġo nofsna kull mart, kull elt għarruħna. Fejja bil-qawwa talla id-deni li jakkisna u farraġ bħarstek tħeġġeġ li l-qlub għajjena imkisra. Kun int apostlu tagħna li tħabbar il-mulej. Urina li l-um sallab, ħabbibna mal-feddej. Viva l-apostlu missierna.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mlej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulejt il-qattalb tagħna bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl. Missier, dawwa l-biddija tad-dawl tiegħek lill-Knisja biex twassal bla mittifes it-talim li waslinna ibnek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk. Missier, għamel il-ġnus kollha tad-dinja jilqgħu bil-ferħ il-kelma tiegħek kif imliet bil-ferħ lilna li nqajnija mingħand missierna San Pawl nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-talim tal-Apostli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li aħna li lqajna l-kelma tiegħek minn fom l-Apostlu tal-ġnus nibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħna u nkunu xhieda tagħha bil-kelma u bil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għejn il dawk li m'għadhomx jipprattikaw il-fidi tagħhom biex jiduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, qawwina bil-grazzja tiegħek biex inkunu dejjem xhieda tal-Evanġelju fid-dinja minkejja t-tiġrib li niltaqgħu miegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej il-qattalb tagħna. U bl-interċessjoni tal-Apostlu missierna San Pawl tatina d-don tal-fejqan fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra l-bosta u bosta ġid li nfawwart fuqna bil-miġġja tal-Apostlu missierna San Pawl f'din il-gżira. Għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb intrid li l-Apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġittana żammejtu hawn 3 xhur u oġbok li l-qada tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu dejjem niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostlu li xandrilna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk Maltaja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu ntennu bla qiegħda.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, rattil ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, ma' San Publiu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Bla tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Eċċellenza, inti għadek kemm rajtinna fit-tmiem ir-riflessjoni tiegħek anzi tlabt it-talba li inti stess ktibt għal dan iż-żmien ta' pandemija li San Pawl. B'rikordju, imma wkoll b'ringrazzjament għal-leadership u l-gwida li tajtna f'dal 11-il xahar biex aħna nieħdu ħsieb anke l-bżonnijiet spiritwali u importanti ndaqsu iktar tal-poplu. Aħna nippreżentalek din it-talba li inti għamilt ifrejmjata. Nitolbu u Alla li tista' kollox inta kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġġa tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. Għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqawwew biex nagħmlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Viva l-Apostlu Missierna San Paolo. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mill-kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu l-Belt Valletta. Qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom li l-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Il-festa tajba lil kulħadd.